kif tisma' dik it-telefonata jgħidulek għandek match xej ħajtek tinbidel, konna ċitati ħafna ovvjament biex nitilgħu l-Kolombja mbagħad nitgħu ma' tfal l-ewwel darba, qabel ma tlajna kellna naqa' calls magħhom u hekk, jiġifieri diġà huma kienu qed jidrawnu u aħna nidraw lilhom, imma once li tqajna magħhom jiġifieri it was the best day of our lives ġifieri. Stephen u Luciana Bejjer adottaw l-ewwel żewġ titfal mill-Kolombja, aħwa bniet ta' 7 u 5 snin. Il-proċess ta' adozzjoni beda madwar 4 snin ilu. Stephen u Lucian saħansitra talmu l-Ispanjol bilan li jkunu jistgħu jikkomunikaw aħjar ma' tfal u għattow xahar il-Kolombja qabel ma niżlu lura Malta bħala familja. L-ewwel tan-nieqa ta' tfal tibqa' imnaqxa f'qalbhom. Qatt ma ħassejt xi f'ħajti. Dik il-kwarta li konna qed nistennu sakemm waslu qalbi ridet toħroġ tiġri għand il-papà, iż-żgħira ġiet tiġri għandi. L-aħwajlhom 15 f'Malta fejn sabu lin-nannies u l-familjari jistennewhom. Bdew jitalmu lingwa ġdida u qed jaddattaw ftit ftit hawn Malta. Issa nħossu li l-familja tagħna maquda. Kompletu. Din hija l-ewwel adozzjoni mill-Kolombja f'Malta bl-appoġġ tal-Aġenzija Tama li kienu wara l-koppja Bejjer f'kull pass li jagħmlu. Debbie Schembri, waħda mid-diretturi ta' Aġenzija Tama, spjegat li Tama tassisti fil-proċess kollu għall-adozzjoni mit-taħriġ sakemm jasal il-mument li tfal jaslu Malta u wara wkoll. Minn hemmhekk imbagħad nippreparawhom biex imorru għand il-Malta Adoptions Board biex iġibu l-approval biex kunu jistgħu jaddottaw. Meta jkollhom l-approval f'idejhom li jistgħu jaddottaw tifel jew tifla jew siblings, inkunu nistgħu ngħinuhom jażlu l-pajjiż minn fejn huma jixtiequ jaddottaw. Din is-sena Aġenzija Tama assistiet fl-adozzjoni ta' 11 tifel u tifla, 8 mill-Indja, 1 mill-Vjetnam u 2 mill-Kolombja. Is-sena li għaddiet assistiet fl-adozzjoni ta' 24 tifel u tifla mill-Indja, 2 mill-Vjetnam u 1 mill-Portugal. Malta għandha ftehim għall-adozzjoni fost oħrajn mal-Vjetnam, il-Kolombja, l-Portugal, l-Indja u l-Bulgarija li l-kol għandhom il-kriterji tagħhom biex jagħtu tfal għall-adozzjoni.